Sinjuri, merħba lilkom l-udjenza li ġejtu seguna hawnhekk f'dan it-teatru spettakolari fil-Belt Valletta, Pjazza Teatru Rjan. Merħba wkoll l-udjenza li qed tissegwina mill-Komdità ta' Djar tagħha fuq TVM2. Grazzi tal-li għażiltu illi segwu l-Anja tal-Poplu Festival tal-Kanzunetta Maltija llejla. Fil-fatt jiena Corazon Mizzi bi pjaċir kbir u bunur se nkun qed immexxi dan il-festival illejla. Nistqarmakom illi l-Anja tal-Poplu għandu xi ħaġa speċjali. Għandu xi ħaġa illi minkejja li dejjem ngħid daqshekk, xorta jiġbidni leh fil-fatt li xi rnexxieli nagħmel sena nissapporti ma nissottomettix kanzunetta qiegħda hawnhekk nippreżentah. Dan il-festival jien nafu differenti, nafu jinbidel, nafu jaġġorna ruħu, nafu jerġa' jsib saqajh biex isib sens ġdid. U da dan nixtieq inrott ħajr lill-Kunsill Malti għall-Arti illi permezz tal-Cultural Partnership Agreement jgħin biex kull sena dejjem intellaw il-livell u l-professjonalità ta' dan il-festival. Iżda tul dan il-vjaġġ, din l-evoluzzjoni, innotajt xi ħaġa waħda li dejjem baqgħet l-istess. Qed nitkellem dwar il-ġenwinità ta' dan il-festival, it-trasparenza u l-ġustizzja. U da kollu mertu tal-membri tal-Kumitat tal-Anja tal-Poplu illi jaħdmu b'mod volontarju għal dan il-għan. Jina niftakru bħala l-Festival tal-YTC, tiftakru inti, maestro, bħala l-Festival tal-YTC u l-lum kiber u jgħat fuq skala ħafna kbar grazzi għal kollaborazzjoni sħiħa ma' Pjazza Teatru Rjan, bħar li tmexxija ta' dan it-teatru, ħajru koll il-Malta Concert Orchestra li se tkun qed takkumpanja l-kanzunetti kollha taħt id-direzzjoni ta' Maestro Joe Brown. Maestro Joe Brown mhux biss jiddirigi l-orkestra, imma juħsib l-arranġamenti tal-maġġoranza tal-kanzunetti li se tisimgħu il-lejla. Ngħid il-maġġoranza għaliex l-artisti kellhom anke l-possibilità li minn xtaq seta' jippreżenta l-arranġament partikolari tiegħu. Il-Festival tal-Anja tal-Poplu iħeġġeġ l-awturi u l-kantawturi li jiktbu fuq it-temi li jixtiequ u anke li jużaw kwalunkwe stil mużikali li jixtiequ huma. Din is-sena tajjeb ngħidu li fl-ewwel fażi intażlu 42 kanzunetta minn 111. Imbagħad minnhom reġgħu intażlu is-16 il-kanzunetta li qed nippreżentaw illejla. X'taħsbu nibdew nagħtu bidu għal dan il-festival? L-Anja tal-Poplu Festival tal-Kanzunetta Maltija 2019 se jibda bl-ewwel kanzunetta fil-klassi kitba ta' Mark Kakija ikanta Ismael Grek. Imbagħad ikun imiss il-kanzunetta Jekk tafx min jien ikanta Nedved Galja kitba ta' Dorjen Bsajla u Kaja Priscilla Giordano Bsajla. Imbagħad bejn l-erba' ħitan, kitba ta' Alexander Ellul u Mark Spiteri Lukas u tkanta Kejli Kuxkeri. Imbagħad id-ditta tal-ġlek, kitba ta' Pamela Bezzina u Alexander De Bono ikanta Joseph Refalo.